Il-Multi Studies forsi ismu ġie lil dak li jkun jaħseb li huwa studju dwar il-lingwa Maltija, iżda mhuwiex il-każ. Huwa studju li jmisma dak kollu li huwa Malti u jagħti toma ta' ħafna aspetti li jagħmlu l-kultura Maltija sabiex imbagħad iħeġġuh jirriċerka aktar fil-fond. Jibda bl-aspett naturali, il-ġeografija ta' Malta, il-ġeoloġija, il-flora u l-fawna, il-baħar u l-industriji marittimi li m'għadhomx magħna, it-tibdil fil-klima u l-impatt tagħha, l-iskarsezza tal-ilma u d-demografija. Jistħarreġ ukoll il-popolazzjoni ta' Malta tul is-sekli, kif u fejn emigraw il-Maltin, ikompli fuq il-bidja l-ikel u snejja tradizzjonali Maltin, l-aspett politiku u soċjali ta' Malta, il-firda bejn l-Istat u l-Knisja u l-bidliet kbar li seħew f'Malta, speċjalment tul is-seklu 20. Il-kors huwa mqassam fuq 3 snin, part-time, u lezzjonijiet isiru 3 darbit fil-ġimgħa. Daniela Tard Bezzina tinsab fl-aħħar sena ta' dan il-kors. Ma' TVM News fissret kif daħal kixxun mal-linja tax-xogħol tagħha. Dan huwa kors li nħoss li jiswilek mitqlu deb. Jekk tkun tħobb l-istorja ta' Malta u l-kultura u bażikament dak kollu li għamilna Maltin, ġifieri l-identità kollettiva tagħna bħala nazzjon. Mhix qed ngħid li hu faċli għax wara ġurnata xogħol trid tagħmel il-lectures u jkollok l-eżamijiet u l-assignments għalkemm irid ngħid li uħud mill-lectures ikunu online u mhux direttament l-università. Karl Parnis huwa wieħed mill-persuni li gradwa minn dan il-kors u qal li meta jħares lura jħoss kemm kien utli għalihom. Jekk inti Malti, jekk inti għandek għal qalbek pajjiżek, jekk inti għandek għal qalbek dak kollu li kkostitwixxi dak li huwa u jagħti identità Maltija, dan huwa l-kors għalik. Huwa kors li jiftaħlek ħafna orizzonti kemm lavorattivi, iżda fuq kollox jien ma nħobbx ħafna nies sfortunatament jgħodu jisemmu u jagħmlu ċerti implikazzjonijiet ma' xi ħaġa li inti ħad tagħmilha biex takwista l-flus. Le, mhuwiex il-każ. L-applikazzjonijiet mal-Università l-korsijiet li toffri jgħalqu f'nofs ix-xahar id-dieħel.